Lejla tajba, nilqakom il-ġdid għal-mument ta' talb mill-Kurja tal-Arċisqof fejn Monsignor Charles Jude Cicluna ser imexxi iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u wara it-talba tar-Rużarju. Illum qegħdin nitolbu għal dawk kollha li b'sagrifiċċju ħallew djarhom u qed jgħixu l-bogħod mill-qraba tagħhom biex jagħtu servizz fiċ-ċirkustanzi preżenti ta' pajjiżna. Fl-istess ħin nirringrazzjaw lil Alla għal tant persuni ġenerużi li qed joffru postijiet fejn tobba, infermiera u oħrajn jgħixu b'mod sigur. Nitolbu flimkien mal-Arċisqof matul din il-Quddiesa. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja Quddiesa. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla qiegħda rrieda tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tjieba u fil-għadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin telqu minn ħdejn il-muntanja Ħor mat-triq tal-Baħar tal-Qasab biex jaħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu ddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. U l-mulej bat srieb velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom. U mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. U l-poplu mar għand Mosè u qalulu: Dnibna għax tkellimna kontra l-mulej u kontra tiegħek. Itlob li l-mulej ħajwarra bis-srieb minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. U l-mulej kellem lil Mosè u qallu: Għamel serb tal-bronż u arbulaħ bħal stendard, u kull min jingidem u jħares lejh, ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronż u arbulaħ bħal stendard, u ġara li kull min kien jigdmu s-serb kien iħares lejn is-serb tal-bronż u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: Mulej, isma' it-talba tiegħi. Mulej, isma' it-talba tiegħi. Mulej, isma' t-talba tiegħi, ħatasal għandek l-għajta tiegħi. Taħbix wiċċek minni f'jum id-dwejjaq tiegħi, ressaq widintek lejja, meta nsejjaħlek fittex weġibni flimkien. Mulej, isma' t-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek mulej, u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta l-mulej jerġa' jibni lil Sion u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talb tal-mitluqin
ma jistmerx it-talb tagħhom flimkien, mulej isma' it-talba tiegħi. Jinkiteb dan għan-nisa li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lil mulej. Il-mulej iħares l-isfel mill-loli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-krib tal-ilsiera biex jeħles il dawk li huma għall-mewt flimkien, mulej isma' t-talba tiegħi. Is-serrija hi l-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħhom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lill-Fariżej: jiena mmur u intom għad tfittxuni, imma għad tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut: jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan, għax qal: fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien minix ta' din id-dinja. Kif għedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom. Għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int, staqsewh. Weġibhom Ġesu: dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Għandha ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom. Iżda dak li batni jgħid il-verità u jiena ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: meta terfgħu il fuq il-bini l-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma għallimni l-missier. U min batni huwa miegħi, ma talaqnix waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju. Int, min int? Din hija domanda li nsibuha fil-Vanġelu ta' San Ġwan kif insibuha wkoll fil-Vanġelu ta' San Mark. Din id-domanda dwar minu Ġesu, l-identità tiegħu. U Ġesu jitkellem verità sħiħa li huwa mibgħut mill-missier. U jgħid ukoll li hu jaf sewwa min huma dawk li qegħdin jistaqsuh int min int. Anzi jaraf l-ebussija tal-qalb tagħhom. Jaraf ukoll id-dnub tagħhom. Jaraf ukoll is-supervja tagħhom. Ir-risposta tiegħu mhijiex il-kundanna, imma li jagħtihom sinjal li juri tassew min hu. Meta bin il-bniedem jintrefa, anzi jgħidilhom meta terfu il-fuq lil bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jien hu u li minn rajja ma nagħmel xejn. Imma li nitkellem skont ma għallimni il-missier. Din l-espressjoni nintrefa il-fuq. L-Evanġelu ta' San Ġwan juża biex jirreferi għas-salib ta' Ġesu. L-ewwel qari tal-lum meħud mill-ktieb tan-Numri
jatina il-ġrajja ta' meta Mosè biex ifejjaq lil poplu tiegħu migdum mis-srieb velenużi jolli l-fuq is-sinjal ta' serpent tal-brons u kull min iħares lejh ifieq. Ġesu dan is-sinjal merfuħ il-fuq u aħna inħarsu lejh biex infiqu mid-dnubiet tagħna. Fid-dinja u f'ħajjitna hemm ħafna srieb velenużi li jigdmuna l-arroganza, l-għejra, ir-rabja, iż-żina. Aħna kif aħna quddiem Alla ejjew inħarsu lejn il-mulej merfuħ il-fuq għalina u minnu nieħdu is-saħħa, il-ħelsien tas-sew, is-salvazzjoni. Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-Missier li l-ibnu taħ bħala Salvatur, Redentur, dak li salvana, dak li jifdina. Nitolbuk mulej għad-dinja li għaddejja minn għawġ kbir biex inti tkun il-ħniena ta' kull wieħed waħda minna. Nitolbu. Nitolbuk għal dawk li għandhom ir-responsabilità fid-diversi pajjiżi, fl-istituzzjonijiet internazzjonali, biex jilqgħu minn għandek id-dawl u jmexxu u jriġu bil-ġustizzja, bil-qawwa u bil-għerf. Nitolbu. Nitolbu għal morda fl-isptarijiet u fid-djar. Nitolbu għal ħaddiema kollha fil-qasam mediku biex inti tkun il-qawwa u l-faraġġ tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna il-mejtin li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex inti mulej fi ħnina tiegħek tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Sitna Marija Addolorata nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax it-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mombit jingħata sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jisseħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax it-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, hum li unid ma' qudiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej meżuniti u d-dnub tiegħi neħħini. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja
nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-sliem biex fil-ħina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qalb tagħna li m'għandhomx mistrieħ bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-aġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġed is-seta ta' Kristu msallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. O Alla, inti sa mill-ħolqien tad-dinja. Tagħmel kull ma hu meħtieġ biex il-bniedem ikun Quddies bħalek. Ħares għalhekk lejn dan il-poplu tiegħek li nġabar hawn u ssawwab il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek fuq dawn l-offerti biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' ibnek il-għażiż Ġesu Kristu Sidna li fih aħna l-koll uliedek. Meta konna mitlufin u ma stajniex aktar nersqu lejk, int ħabbejtna bimħabba li ma bħala. Ibnek il-għażiż li waħdu l-ġust talilu nnifsu fidejna u ma stmerx li jkun imsallab għalina. Iżda qabel ma fetaħ idejh fuq is-salib bejn is-sema u l-art biex ikun sinjal għal dejjem tal-patt tiegħek magħna rid jagħmel l-ikla tal-għajt mad-dixxipli tiegħu. Waqt li kien fuq il-mejda ħal-ħobs, ratti l-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla u li kien jaf li se jħabbeb kollox fih bid-demm li kien se jxerred fuq is-salib, ħal kalċi miml-imbit, reġa' ratti l-ħajr, taħli l-ħbiebu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu t-tifkira ta' Ġesu Kristu li hu l-għajd tagħna u slim tas-sew għalina u niċċelebraw il-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Waqt li qegħdin nistennew il-jum għażiż ta' tieni miġja tiegħu, nofrulek o Alla fidilu veru din il-vittma li tikseb għall-bnedmin kollha l-grazzja tiegħek. U missier l-aktar ħanin, fit-tjieba tiegħek ħares bħarsa ta' ħnina lejn dawk li qed torbot miegħek għax qed tagħtihom li jissieħbu f'dan is-sagrifiċċju waħdini ta' Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Quddies tiegħek għamel li jingħaqdu f'ġisem wieħed biex fih tintemm kull firda bejniethom. Żomna l-kol fema waħda u qalb waħda mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario. Għajni nħejju l-miġja ta' saltnatek sa ma tasal is-sija li nidru quddiemek qaddisin fost il-qaddisin tas-sema, mal-Verġni Mqazza Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli
u maħutna mejtin li aħna nafdaw għal ħnina tiegħek. Imbagħad mibdulin f'ħolqien ġdid u meħlusin minn kull taħsir, inkunu nistgħu tassew fiċ-ċokon tagħna, inrodulek il-ħajr ta' Kristu ibnek li għajx għal dejjem. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt l-appostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sida Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Isem quddiem ta' Kristu. Iħarsuni għal ħajja. Talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsabta bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd.
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li naħsbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jistoqilna nirċievu id-doni Quddiesa tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lil-Alla. Nadurawk o Ġesu mberkuk, għas-salibek u l-mewt tiegħek inti bdejtna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-sinu tażu Kristu, għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. U biżnata kuljum matina llum, għaffrilna ġubietna f'ma nafru minn ħatjarin, la taħanniex fit-tiġrik biż-żeħlista mutejn. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tloparinu mit-tinbin, issa u fis-sija tal-waqt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tloparinu mit-tinbin, issa u fis-sija tal-waqt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif jien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinu tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek e kull titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobbsna kuljum tina llum, affrenna dubietna bħalma naqfru minnu ħadjarin, la taħanniex fit-tiġrid istaħlissna mid-denija. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif jien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie inkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddis ismek tiġi saltnatek e kull titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobbsna kuljum tina llum, affrenna dubietna bħalma naqfru minnu ħadjarin, la taħanniex fit-tiġrid istaħlissna mid-denija. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tqabbalina u timbin, issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa
Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek jkun li titint kif is-sema jgħda fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria al Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tbatija meta s-Sinur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgħda fl-art. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lil Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teba, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Eħmel avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina dana turufnament il-Ġesu, rott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Lopalina qaddisom Malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem, mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Missier Eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-Grazzja t'Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-pariri tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistoq kull qima, xebba li tistoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Quddiesija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla minn l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej.
ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja, ħenna lina. Nitlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li benta Alla jsir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Pawl Missierna, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-Kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arust kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem din it-talba tar-Rużarju li bdiet biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa. Aħna nkunu magħkom għada fil-għodu fid-9:30. Infakkarkom li aħna lkoll mitlubin niqpaw ġewwa u li nevitaw li noħorġu jekk mhux verament għal bżonn, għal ġid tagħna stess u tal-proxmu tagħna. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.